Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Renault Malta, Welby's Supermarket, Burger King, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta. Welby's.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. Oh no. Again. You can't just look the other way, but it's flame grilled with fresh vegetables, juicier and with a fluffier bun. Flame grilled tastes better. Je veux qu'on parte, toi et moi, dans un picture play. Qu'on s'envole, toi et moi, dans un picture play. Hey, hey. Gianluca Bezzina, hello! Grazie tal-istedin, għax vera Grazie piċini tal-li ġejt, għara jina għandi naqra ta' introduction. Kantant, tabib, missir terba titfall, mizzewċ il-Marlija speech therapist, tilet tifel minn sebaħwa, Proseti. u Superman, Superman. għax il-lum għatli, ħanajdlek, meta għatli l-lum qabel ma ġejtaw, għara palissa għandek il-mara msifra. Tajjeb. 4 tim kollox ta' mux. Eżatt, u iva, ħalli għas-sifar Għara break, eżatt. Imma meta inti għatli li għandek tajjeb, għandek tifel jew tifla ta' 6 snin. Tifla, eżatt, tifla. Mela tifla ta' 6 snin. Umbat għandi Paolo li għandu 5. Tifel ta' 5 snin. Eżatt. Sofi għanda 3, għadalaq 3, insomma. Sofi ħatalaq 3. U Beppa ħjalaq 1. U Beppe ħajalaq 1. Meta għatli li qiegħed id-dar waħdek. Ma dawn l-4 titfal. Imma bil-aqal ta' ma jtunix ħafna trabi. Issa nimmaġina li ta' sena vera bil-aqal, ta' sentej, vera bil-aqal. Imma jina niftakarni b'tifel wieħed biex nitlaq mid-dar basktir. Xorta, ġifiri, ħajti kam zewġ trips lej il-karozza. Ħanajdlek, għaqta li kull kemm il-basket rixt miegħek dal-għodu. Mill-inqas 5, eżatt, plastijaj u kol affarijiet li kelli tijaj stess. Għax kifat li kelli ħafna mpenni dal-għodu, għallora biddilċit l-darbiet u kol. Imma duvi billu anka ovvjament thanks to ħafna xogħol ukoll li jsir minn Vanessa stess, hekk fil-għodu għandna ċerta rutina. Ħalli għadu miftuħ. Dik ir-rutina tkompli, imma le dubil. Min jekk jitfal kif taqbad tajt jidra u anke jgħinu jmiddu jdejhom. Dubbina fuq l-ħajt, naraw. Xorta komplikata. Kolla ħirġin. Għax jien qed ngħidlek bwieħed, anke llum li għandu 14 sena għandu ngħidlu dan. Ejja, are you ready? Imma niftakar meta kien żgħar, meta kien baby. Le, l-istess. Nimmaġina noħroġ id-dar kollha U hemm ċerta mhux tricks, imma tidra li ċertu affarijiet iridu jsir innaf qabel jieħdu l-breakfast, per esempio sirna jridu jilbsu żarbun. Għax inkella idum jieħdu l-breakfast u mbagħad biex jilbsu żarbun kwart 20 minut oħra u taqbad it-traffic imbagħad. Ifhimni, kellna number 1, u mbagħad in-number 2, u mbagħad in-number 4 l-ħares ma tidra ċertu affarijiet, eżatt. Imma mbagħad ħadthom 4 postijiet differenti. Ekku, bħalissa dik naqa' komplikata. Kif iġġennu l-GPS. Again, għandna rotta u li tipprova dejjem iżżomm lila ħalli tidra traffic, tidra side roads minn fejn tittgħaddi. Imma u lele dubil. M'għandix ingerger. Imma jiena m'għandekx ingerger, imma affaxxinanti għalija għax vera u bwieħed ukoll inħossni xi kultant qed nera, nibda ngħid 4. Anyway, imminti f'din il-chaos ta' familja kbira, ovvjament inti kbirt fiha għax inti wieħed minn sebaħwa, it-tielet wieħed u jiena li dawn huma affarijiet li narawhom fil-films, per eżempju niftakar kien hemm series kien jismu Brothers and Sisters. Ma nafx ħadd kontra. Iktar Seventh Heaven niftakar. Jew 8 is enough meta kont żgħira. Enough ma niftakru. Kont żgħira inti kont dik laqs twinit naħseb. Kont dik laqs twinit. U kont nara 8 is enough. Itta tarom tal-films. Għajd li l-verità fuq daw il-familji għal. Palissa nara The Walter Boys, mat-tifel, nodu naraw flimkien l-istess, daw kedin xi 7-8. Għajd li nara fuq. Fuq it-tfulija. 7 ek. Honestament, it's beautiful u I wouldn't change it for anything. Kontu tiġġieldu bejnietkom.
Mux daqsek, to be honest. Il-boys specialment bejnietna, ħana għedin 2 girls, un 3 boys, un 2 girls. Il-boys bejnietna. Ina banċi ġuġi Eżat. Pakketta tnej, pakketta Għanna l-gangs, tipo. Imma l-boys bejnietna, onestament, najlek ma niftakarx ġlieda waħda serja bejn il-boys. Pero konna nagħtu ħafna, tipo ma konna nagħu xina wrestling. Per ġifiri, girls, l-ewwel tnej kienu girls. L-ewwel tnej girls, eżatt. Issa l-girls bejnietom. Il-girls ġiri kienu kollhom naqra ta' min ħajilbes ta' min, mhux naf jiena, tipo. Ok, normali. Hija normali. Għax jiena waqti tajċ kemm konna nagħtu. Eżatt, ġlied ta' kuljum ngħidlu mhux ta' kuljum, imma ġifi sens ġlied żgħirek, mhux ma m'hemmx feuds biex ngħidlek tipo kbar bejnietna l-aħwa. M'hemmx xar jitqattawek. Le, anzi sal-lum stess għadna ħanuża l-kelma vera, ninħabbu ħafna bejnietna, ġifieri nagħmlu ħafna ħin biex we make a huge effort biex inqatta ħafna ħin fl-imkien, niltaqgħu għand ħafna l-lum il-ġurnata, nagħmlu holiday darba fis-sena kollha fl-imkien ukoll, ġifieri l-aħwa kollha. Iva kont qed ngħidlek rajtu dak ir-reel. Vera ħellu kien. Kif ħajkomplu jiżdiedu? Kif ħajkomplu jiżdiedu? Kemm qegħdin b'kollu s'issa? Ara, inkluż il-mami u daddy qegħdin 16 adults u 11 children soon to be 12. Dal-waqt għax Vincent ħajkolla. Ġifieri din xi 20 xi ħaġa. Meta tmorru ġo restaurant, hello, can I book a table, please? Kemm qegħdin? 27. Fil-fatt meta nsifru, eżatt, I mean ġeneralment nikru xi tip ta' kompless kbir, tipo xi villa kbira. Xi bass? Le, bat kull karozzi kulħadd għalih jew kellha tipo dis-sena minna żewġ vannijiet tipo hekk. U nirranġaw ħanejtek, ġifieri nieħdu gost inkredibbli flimkien. Imma hija xi ħaġa sabiħa, x'jiena l-iktar ħaġa li ddispjaċini huwa aw ħafna familji li dak l-aħwa ma jitkellmux. U jibqgħu ġifieri ma jitkellmux għal snin twal. Hija xi ħaġa sabiħa. It's a pity, aħna to be honest, xi ħaġa tajba ħafna li kellna l-ġenituri kienu ta' eżempju kbira lina, u ġifieri il-ġenituri kienu hemmhekk u għadhom hemmhekk, ġifieri ommi u missieri, investew ħafna ħin fina, ġifieri qatt ma konna naf foqra pereżempju ta' dejjem kellna x'nieklu, dejjem kellna xi toys, dejjem kellna x'nilbsu sew. Imma l-iktar ħaġa li investew fina mhux li jaħdmu jtuna l-flus jħallulna xi wirt, imma le li għattaw ħafna ħimmana, allura stajna ħindu ħafna l-eżempju tagħhom u naraw ukoll kif huma kienu jiddiljaw ma' ċertu problemi, kemm huma kienu ġenerużi bil-ħin tagħhom, bil-flus tagħhom anke ma' ħaddieħor il-bot mill-familja. Allura naħseb aħna automatically l-aħwa drajna li ma nfittxux ma' xulxin, jien naf jekk ilma millum xtrat xi ħaġa lil Dorothy, oħt il-kbira pereżempju, ma nistenniex li tixtri l-istess ħaġa lili, meta jiena jkolli bżonn mbagħad naf li ħansiba hemmhekk il-ommi u ħatejni. Allura u nara ħafna tipo ġenituri u nanniet illi jekk pereżempju xtrajt pupa lit-tifla. Faddi tkellimnija ħafna eżatt. Irid nixtri karozza lit-tifel. Like fair, għax jekk xtrajtlu xi ħaġa u bdejna ngħidu aħna inti għatli xi ħaġa li vera mort id-daru vera bqajt naħseb fuqha għalli aħna għalina fairness kienet mhux issa I am fair now imma long term kif qed tajt għandek bżonn libsa. Fairness over the lifetime in a way, jiġifieri li sabiħa ħafna. Irrespective of the amount I will give you everything that I can give you in the moment you need it. Rather than issa. Merit. Mhux hekk. Merit, not need, ġifieri tini xi ħaġa x'jiena ħaqni u għandi bżonna, mhux għax tajt ħaġa. Forsi naf insab diffikultà mhux neċessarjament għax ħaqek, imma għaliex għandek bżonn. Palissa x'għandek bżonn ħanejnek. Imma jekk palissa għandha bżonn oħtok, m'hemmx għalfejn dak li qed nagħti l-oħtok ħanteħlilek ukoll, jekk inti m'għandek bżonnu, dak għalik jiġi żejjed. Ġifieri fil-mument li inti mbagħad għandek bżonn, hemmhekk ħantik. U hija diffiċli, anke ma' tfal tiegħi, ġifieri hija diffiċli li. Inti tagħmilha ma' tfal u żgur nagħmilha, imma meta ġieli pereżempju jien naf m'għamlux more shopping mal-kbira pereżempju għax ma kellha kważi xejn ħejx tax-xitwa għadna jammor nixtru. Imma x'inti tasal id-dar tajjeb u tara xtrajt lilha biss u mhux l-oħrajn, ġew fik xi ħaġa tajlek tajt ħajiddejqu, il-verità hija li għax forsi diġà bdew jidraw b'dan mod. Il-kbira tipo għadet terġ timmodella bil-ħwejjex li xtrat. U per eżempju Paolo jgħidilha how beautiful you look fleb daħin ma' qalli. Tipo issa jiena jmiss
jew xi ħaġa forsi għadu żgħir ukoll biex jaħseb hekk, ma nafx, għandu 5. Le, ma nasibx li għadu żgħir. Imma tajt xi ħaġa dieħla, fimt, xi ħaġa bdew jidraw minn issa li jisma' għalkemm fil-miliet kollha irċievu xi ħaġa jew fil-birthday kollha jieħdu xi ħaġa. Fil-mument tal-bżonn ħajjieħu minn għandu bżonn. Kemmi sabiħa di, għax probabbli min qed jismana qed jgħid bil-fors kelkom tgħixu hekk intkom għax kontu 7 u ma jistax ikun kull darba li xi ħadd għandu bżonn xi ħaġa. Mhux hekk. Noħorġu 7 darbiet, jiġifieri alla ħares il-mama u l-papa tiegħek ma rraġunawx b'dan il-mod. Eżatt. Imma din hija dan huwa kunċett sabiħ anke għal min għandu żewġ tfal biss. Mela. Għax qed tallimhom valur Ekku. importanti. U naħseb meta ma nafx taġifieri għax jiena m'hemmx familja hekk tajjeb, imma nimmaġna li meta żewġ tfal qed jikbru f'familja ta' 2 u dejjem jieħdu l-istess, ħajibqgħu dejjem ifittxu l-istess. U mbagħad hemmhekk forsi tidħol ukoll ċerta ejra, naqra kompetizzjoni. Rivalry, Eżatt. tipo, ġifiri jżomm il-dik tajta jew l-dak tajtu jina xħaniħu. Tiġbet lejk jisek, għax Minix psychologist jon kalla xi professur fl-erja, ma tagħmel sens ħafna u illi meta taħdem dak il-mod ma tfal u mbagħad eventually jistu tfanna ġebla fuq saqajk, jiġifieri għandek ħajtek li tagħti l-waħda titieħ l-oħra li xinkella toħroq ċerta rivalità. Issa għandek l-lom u kull missierek tajjeb u għandhom daw il-kopja li by the way it-tnej li huma wkoll jiġu minn familji kbar għax inti għatli il-mama kienu 11 u l-papa kienu 6. Jiġifieri issa naf li kienet iktar komuni qabel li kulħadd jiġi minn familji kbar, imma jiena pereżempju ommi missieri kienu 4, ommi kienu 6. Jiġifieri xorta llum il-ġurnata ħafna ma 11 u 6 ħafna. Jiġifieri huma qishom trabbew. Imma kif kien jirnexxielhom iqqasmu l-imħabba lil kulħadd, kif naqbad nispjega, kif Inti bħala inti minn ommok imissierek, kif hekk kien jirnexxielek tħoss hekk vera jħobbuni jew isa l-imħabba tagħhom trid tinqasam. F'ħajti onestament qatt ma ġieni mument fejn qatt m'għandix biżejjed attenzjoni, jew nkella fejn qatt naħseb ommi tħobb iktar lil ħija jew missieri jħobb iktar l-oħti. Fl-ebda mument qatt onestament ġifieri. U bl-istess mod isu meta jiena kelli l-kbira, u mbagħad kelli l-Pawlo, mbagħad kelli l-Sofi, mbagħad kelli l-Beppe, m'għandix preferenza bejnietom u isu ma nħoss li għax għandi 4 mhux wieħed qed nagħti inqas attenzjoni lill-kbira, pereżempju, all right, il-ħin forsi irid jinqasam iva, però again in the moment of need u anka f'mumenti fejn hemm bżonn partikolari ma ġist qed nilagħbu pereżempju, l-attenzjoni hija kompletament fuqhom kollha. U naħseb dik il-ħaġa aħna rċivejnija throughout our lifetime bħala aħwa issa qed ngħid jiena ħuti. Però ovvjament xi ħaġa importanti li kellna li kif għadt iktar kmieni kemm ommi u kemm missieri għattaw ħafna ħin id-dar, jiġifieri tnejn li huma għażlu li jkollhom xogħol li jippermettilhom li jkollhom ħafna ħin id-dar. Tajjeb u jiena u Vanessa l-istess illum il-ġurnata ma' tfal tagħna. Aware li nistgħu naħdmu iktar u naqlaw iktar flus, tajjeb, però at this point in our life u iktar importanti li nkunu hemmhekk id-dar u nqattaw ħafna ħin ma' tfal. Jiena ħobb ngħidha di isu il-ġurnata nisimgħu ħafna bi quality time, imma jiena nemmen ħafna fil-quantity. Imbagħad mal-quantity jiġi l-quality tajjeb, naħseb li kieku tajli aħdem sa tard kuljum tajjeb, imma mbagħad qabel jorqdu tfal għamil nofsija magħhom. Ma naħsibx li kieku għandi l-istess relazzjoni kieku għandi. Biżejjed. Naħseb ma' tfal għandek bżonn eja ngħidu li forsi mhux kulħadd jaffordja quantity kbira, imma jekk tista' taffordja aktar minn nofsija. Mhux hekk, eżatt. F'nofsija ħanejtek tfal they don't really warm up u hekk, jiġifieri speċjalment jekk qiegħda nofsija kuljum u m'hemmx jumejn tlieta fil-ġimgħa fejn
hemm 4 sigħat, 5 sigħat ma' tfal. Allura hija xi ħaġa li nemmen ħafna fuqha u hija it is a decision we made ukoll. Ġifieri ma kienx xi ħaġa illi ġiet automatically. Għax inti taħdem sassatejn. Fixed hours, eżatt. Taħdem sassatejn u mbagħad tmur ġbor it-tfal. Ġbor it-tfal u tagħmel u l-mara tiegħek taħdem part-time ukoll. Ma taħdem reduced hours, eżatt. U aħna tkellimna li inti bħala tabib għandek il-potenzjal li tiftaħ private practice, li tagħmel ħafna iktar flus. Tajjeb. Però inti għażilt. Xort għandna paga tajba bħala sostanzjali. M'għandniex mhux qed ngħid. Imma għandek 4 tfal ukoll. Ma jiġu xhur fejn ngħidu daxxar naqra batut, fimt? U kif tajt inti b'4 tfal, extracurriculars u x'nafjena. L-ispejjeż qegħdin hemmhekk sewwa. Imma kif taqbad tajt. B'xi mod naslu sal-aħħar tax-xahar u jirnexxinna anke mmorru holiday pereżempju tajjeb. Imma nafu li mhux ħanejxu f'xi lussu. Ta' barra minna, we're aware of it, it's a decision that we made technicament, and we're very, very happy about it. Ġifiri, aħna nerġa' ngħid bħalissa at this point in our life, meta tfal għadhom żgħar u jran nemmen ħafna li fl-ewwel snin, kemm ikollhom their formative years u ġifiri jiena nixtieq li f'dan iż-żmien jiena u l-mara tiegħi we are the main role models. Tajjeb u aħna huma dawk illi l-iktar li ħaniffurmaw it-tfal tagħna, mhux it-teachers ta' ma nafx fej u l-ħbieb ta' ma nafx fej, eventually fully aware, u dbikking il-ħaġa, il-ħajġi żmien fejn it-tfal mhux ħajbqgħu fitxu lilna daqshekk, imma jibdew fitxu nies oħrajn il-bogħod minna. Imma nemmen li jekk aħna ntuhom ċerta pedament, ċerta bażi soda, naħseb li tkun iktar diffiċli tilfutri u jekk tilfutri tkun iktar faċli jerġgħu jsibuha. Aħna ngħidlek jiena però nħoss għax di ħafna jgħidu ilek gawdihom għax laqqas taf kif jikbru u jiena dejjem jgħidu li n-nies kienu jgħidu li u jiena minn flok ngħid waj ma kont jiena żammejta ħafna f'moħħi, allura jiena bħalek kuljum immur għat-tifel l-iskola, kuljum inkun meta tibni ċertu relazzjoni ma' tfal. Mhux hekk. Vera jfittxu forsi lil ħaddieħor, però dejjem jibqgħu jfittxu lilek. Center of gravity tibqa' inti. Dejjem jiena kull filgħaxija jiena t-tifel fuq is-sufan. Imqar qed naraw xi ħaġa ma għandu 14 sena u xorta jiġi u jkun irid iqatta dawk is-satejn qabel ma jmur jorqod miegħi. Mhux jilab, mhux jiġifieri jiena nemmen li inti meta tinvesti il-ħin tiegħek fit-tfal tiegħek diment li ma jiġri xejn tajjeb u li affarijiet. You get it back. Ekku. Ovvjament is-sitwazzjoni ta' kulħadd differenti kif għattajjeb inti ġifieri minn forsi ma jaffordjax illi ma jaħdem inqas sigħat, però nemmen li kulħadd jista' jagħmel ċerta deċiżjonijiet. Jiġifieri ċerta deċiżjonijiet prattiċi li b'xi mod ħajżidulek il-ħin id-dar. Tinvolvi l-ħin ma' tfal. Jiena xi ħaġa li bqajt niftakar ukoll meta tkellimna li inti papa tiegħek inġinier. Ekku. Tajjeb, u inti kont bravu l-iskola. Tajjeb. Ma kontx ħażin. U inti kont tajjart għal-bidu bdejt tħajjar issir enġinier. Eżatt. U xi ħaġa li vera bqajt niftakar li il-papa tiegħek kien ġifu hekk u qallek isma' għax inti tkun tagħmel ħafna volontarjat, id-dutrina tgħallem, ġifieri minn dejjem tkun tħobb in-nies. Ekku. Imma hija tant xi ħaġa sabiħa li l-ġenitur tiegħek jarak u jafek. Ekku. Li kun jafek biżejjed li dik parir li tajjeb. dik parir għax hawn min jiġifieri mur ħajtu sħiħa li mingħajr il-ġenituri għattawhom pariri. Jiġifieri hekk li kien il-papa tiegħek li qisu. Il-papa isu li niftakar hekk dakin on the way as-sixth form eġi konna sejjer napplikaw u jiġifieri kont sejjer tapplika għall-A levels. Il-kont sejjer napplika għas-sixth form u tażel is-suġġetti ovvjament. Inti tapplika bl-A levels x'ħat tagħmel basically. Biex isir engineer. U kien isu għalli
applika biology u chemistry għax tħallilek il-bib miftuħ biex taħdem man-nies għaliex inti tajjeb għalhekk. Għalli però jekk inti għadek tixtieq tipo software engineer nagħmlu dawk privat ġifieri miegħu. Privat, private lessons. U ġi mhux ġast waqaf li tin il-parir, imma actually oltre mar out of his way għax taqalli tipo għażilhom l-iskola minn dawn l-affarijiet. U actually jien nagħmel levels tal-physics u l-mezz ukoll. So hija xi ħaġa li u kien nesija qisu, imma rakkontajtilu milux u isu once li rakkontajtilu actually aware li għamil l-ħaġa. U kif attenti vera sabiħa li bħala ġenitur tkun taf x'inhu l-kwalitajiet tfal. U anka l-potenzjal anka akademiku, f'sens naħseb li kieku kont xi ħadd li mbagħad ħafna fl-iskola pereżempju ma kienx jgħid li jisma' għamel 4 flok 2 A-levels. So sabiħ immensu li tkun qattajt biżejjed ħin fit-tfulija u fiż-żożija ma' tfal li tafhom daqshekk. Naħseb jiena u nispera li nexxi nagħmel l-istess. Qegħdin qisu li inti kont wieħed minn 7, allura jiena il-parents tiegħek ġifieri ma nafhomx imma ninżalhom il-kappell li jiena fil-fatt għedlek jiġifieri your fairy tale childhood speċi ta' vera di, mhux ta' parsi. Le ta' vera, u kif għedlek meta ltqajna, ġieli kważi nħossni guilty nirrakkonta il-childhood għaliex onestament ma nibdel l-ebda paġna minna kieku, fimt għaliex childhood was so good, ġifieri kienet vera tajba. Imma dik li napprezza llum il-ġurnata li my childhood was good mhux b'kombinazzjoni jew nkella għax ommi u missier jiġivew xi somma flus minn xi ħadd, imma it was good b'ħafna effort min-naħa tagħhom. U b'ħafna deċiżjonijiet li probabbilment ma kinux faċli ħafna u sakemm forsi deċiżjoni toħodha u tibda tadatta tkun diffiċli imbagħad iħessir parti mir-rutina ta' ħajtek. Bħal ċerti deċiżjonijiet li kif qed ngħidlek għamilna jiena u Vanessa. Illum il-ġurnata qasad naħseb li kienu deċiżjoni hija ħajti. Allura llum napprezza li kien hemm ħafna effort fiha u it wasn't by chance. Hija xi ħaġa sabiħa immensa. Speċi ta' tajli niddejjaq ngħid għax it-tfulija tiegħi kienet vera sabiħa u ma tbiddel xejn, imma fl-istess ħin tant ngħixu llum il-ġurnata ġod-dinja li saret very fast, very materialistic u li tfal nixtrulhom li jridu, ġifieri jiena inkluża, ġifieri jiena insib li l-nifsi f'mumenti fejn ngħid mel jekk għalfejn xtrajtilu dik hekk għax inkun irrid xi kultant jiena il-love language tiegħi huwa gifts, allura inħobb ħafna nagħti ir-rigali nas biex intik rigalu narak titħaq u tgħidli thank you. U fil-fatt għatlek milux, għatlek xtrajtlu xi ħaġa li t-tifel u l-ewwel darba li qisu għax issa forsi kiber u jinduna li l-flus mhumiex xi ħaġa li darfu għalli thank you mammi u dak il-ħin tella nimmola sema x'ngħid ara qed japprezza. Imma sabiħ li nisimgħu stejjer bħal tiegħek fejn tfakkarna biex isma' ejja nagħtu l-iktar ħaġa importanti li tfal tagħna li huwa il-ħin. Il-ħin tagħna. U kif taqbad tajt, illum il-ġurnata ħafna anke inċentivi tal-gvern in a way tajjeb illi kważi inkoraġġuk biex naqqas il-ħin minn ma' tfal, biex iġib iktar tfal iva, imma biex naqqas il-ħin. Naqqas il-ħin ma' xogħol biex ikollok iktar ħin ma' tfal. Le, inċentivi bil-kontra qegħdin ħafna minnhom ġifieri qegħdin biex taħdem ix-xogħol u nieħdulek it-tfal. Li orrajt tajjeb hija huma affarijiet tajbin. Qed jgħinu l-forsi min għandu bżonn. Fis-sens child cares u l-Club 316 u x'nafjena li huma kollha affarijiet tajbin li aħna wkoll ġielu nużaw tajjeb. Però tajjeb li ma nużawhomx kollha. In moderation. In moderation, għaliex inkella mhux ma jfissirx li għax tista' tagħmel xi ħaġa hija bil-fors tajba. Għaliex it-tfal kif taqbad tajt jekk ġibnihom fid-dinja qegħdin biex ngawduhom, biex nkunu magħna, biex nagħlmuhom, biex nrawmuhom, biex vera nibnuhom aħna first and foremost u mhux biss fi klassi tal-iskola illi llum il-ġurnata hawn min idhom sa l-5-6 fl-iskejjel. So
jiena nagħmel użu minn ċertu servizzi tajjeb li huma tajbin ħafna u jinnaf anke childcare pereżempju tajjeb ġifieri klim ta' tifħir biss għandi għal childcares, però ejja ma nużawx dawn biex just nġibu iktar u iktar flus u mbagħad it-tfal qegħdin hemmhekk biex. U dawn mhux qed jgħidhom persuna li għandu xeba flus il-bank allura jista' jaffordja. Dan qed jgħidhom Gianluca li għalinna ma xi kultant anki jiena ma ngħid kif ħanasa sa l-aħħar tax-xahar, but inti u Vanessa mhux hekk. Għamiltu deċiżjoni. Isma' Vanessa. Inti kont ħadd kantala t-tieġ. Xin Vanessa, xsibet tkellem il-Vanessa. Le, Vanessa msifra. Għax kemm jiena. Kontu ħbieb. Kemm jiena u kemm Vanessa konna f'relazzjonijiet oħrajn qabel ovvjament. U hija storja naqra komplikata. Però mbagħad ġi punt fejn isu mela aħna insomma very long story, itnej li aħna konna isu konna ħanaqbdu flimkien qabel relazzjoni oħra, imma mbagħad isu l-affarijiet ma marrux as planned, speċjalment min-naħa tagħha. Kif planned min-naħa tagħha ma marrux hekk minħabba fija, ġifier nammet it-tort. Itnej li aħna bdejna relazzjoni oħra prattikament. Itnej li huma kienu relazzjonijiet pjuttost seri, kemm tiegħi kif ukoll tagħha. Però there came a point imbagħad fejn għadna le, tipo, we have to be together, tipo. Allura, basically, ġejna flimkien, għamilna ftit ta' żmien, insomma, ftit ta' żmien 3 snin erusija pratikament, u mbagħad iżżewwiġna. The rest is history, eżatt. Kif jgħidu. Imma, onestament, it's the best thing that ever happened. Għalija personalment, ġi u anke għalija, għal Vanessa. Ġifri, illum ġurnata flimkien, illum kemmilna flimkien eżatt ma nafx, imma għalna miżewġin 8 years issa, 8 years of ftit. Mela 8-11, 11 sena, xatt li għamiltu xi 3 snin. Ħambat forsi xi żmien qabel. Żmien ta' qabel. Ta' qabel, eżatt. L-unofficial. Onestament, tipo jnaf minux morna weekend out dax flimkien hekk waħedna minn it-tfal. Le ma tinix dettali. Le, ovvja. Imma ek najdu l-xuxin, jisna nerġaw mor honeymoon ek. Jisu xaħġek terġa, u mux għax kull jum le, tajjeb ġviri. U le ma titħol il-ħajja. Imma meta tkun wahdek un bat, eżat, li tista titkellem minar mama, papa. Ija xaġi sabiħa mens. U vera kull darba li emori jew date jew nkella xi weekend ek. You reconnect. Illa, u sabiħa wis, ġviri ekk għadna isu tfakkar il-xurxin, ekk għal xiex how you fell in love and why and what we love so much about each other, tipo l-indaħu l-xurxin u nitkellmu just fuq affarijiet bla sens, u mux dejjem fuq minħaj wassal il-min u xnafjen. And it's beautiful, verek, di relazzjoni. Taħseb li zom relazzjoni daqsek ħajja bejnietkom. Għax forsi għaw minnet jismana u għara 11 sena flimkien u 4 tfal. Sfortunatament, illum il-ġurnata u ħafna żwiġijiet u mux, anke minnis mux miż-żewġin li jispiċċaw. And you are still so in love, nista nara. Vera. Taħseb li separa, ma diversi affarijiet. Ħansemmi ftit forsi li jiġu f'moħħi issa. Tajjeb, l-ewwel qabel kollox naħseb hija li t-tnejn li aħna pjuttost nis spirituali u ta' fidi tajjeb, allura isu forsi mhux ħaġa tapplika għal kulħadd, imma wara kollox tfisser li tkun ta' fidi. Ja basically to love without reservations, tajjeb, to love completely u unconditionally, tajjeb, u fi żwieġ l-ewwel imħabba tiegħha lill-mara jew lir-raġel. So dik il-fatt diġà jgħin ħafna. U għali tibqa tħalli ħina l-xurxin, ġifiri li ma date ma stiġ darba ta' jinnafax ġejt mistidentiċ u għemmek toħroġ waħdek minna tfal, imma li tamel effort biex aħna lina pjuttost effort li nqasmu tfal, da jebt li tana ħawiħet oħra bħalissa, imma dik ħazzum u effort mux għalina biss, imma l-min qed u kol, tajjeb, imma jina aware u naf 100% li kemm ommi kif ukoll il-kunjati, ommi u missieru kif il-kunjati, it-tnejn li huma jieħdu gost jarawna
nieħdu sbir relazzjoni tagħna, allura naċċettaw l-għajnuna u nirringrazzjawhom tagħha. Inti kien hemm ħabta ma kontx taċċetta ħafna l-għajnuna. Kont tibqa' diffiċli, jiena inħossni mhux persuna proud imma isu inħossni qed indejjaq il xi ħadd jekk nitlob l-għajnuna, allura isu it took time illi nitgħallem naċċetta l-għajnuna. So il-fatt li taċċetta l-għajnuna u li tħalli ħin għal-relazzjoni biex tikber individualment ma wkoll flimkien fir-relazzjoni hija xi ħaġa pożittiva immens. It-tielet jew ir-raba' wasalna ma nafx hija xi ħaġa li smajt milux li vera ġbitni onestament u ma nafx għaliex laqtitni daqshekk. Imma smajt li xi ħadd jgħid a relationship is never 50-50. It's sometimes 60-40, sometimes 40-60, sometimes 70-30. Sometimes Perel, ma nafx jekk ix Perel. Ma nafx fej smajt onestament. Lillum ġejt id-dar jiena edha 10, inti għat 90. Eżatt. U dik hija xi ħaġa li onestament laqtitni ħafna li jiġri ħafna drabi, jekk ngħid il-ġlied li kollha jiena u Vanessa, ma tantx niġġieldu, imma naħseb ħafna mill-ġlied ikun tipo fej jiena isu naħseb il-qed nagħmel iktar jien bħalissa u għandi bżonn break jinsajjart u bil-kontra Vanessa ġieli taħseb li qed tagħmel iktar mill-jien u fil-verità ma tkunx hekk. Ikun hemm affarijiet li qed tagħmel fil-moħħbi u qed nagħmel fil-moħħbi jien jew kellha affarijiet li ma tantx jidhru anyway. U meta inti taċċetta dik, like isma' all right, forsi I'm the 70 bħalissa and she's the 30, però naf il-ħejġ mument fej I'll be the 10 and she'll be the 90. Tajjeb, so, u l-moment li taċċetta dik, naħseb ittik ħafna kważi paċi ngħidlek, tajjeb, għax jekk inti konvint li r-relazzjoni li għandek hija tajba mal-mara, serraħ moħħok il ħajġu momenti fejn you're giving less than you're receiving. So, taċċetta li a relationship is not always 50-50. Once taċċetta dik, naħseb li tgħin ħafna. Xiktar iżomma, naħseb dawk. Ħana jidlek ħaġa ħelwa oħra li għatli li bqajt niftakar ukoll hija li intkom li tfal tbusu xulxin qudiemhom, iżommu jdej xulxin u raqjodijiet u jagħmlu imma kemm sabiħa dik għax qed talmuhom meta tkun f'relazzjoni ek tridu tkunu ma' xulxin. U dik hija xi ħaġa jien naħseb importanti ħafna li tfal ukoll in a way jafu li aħna l-xulxin vera importanti u jiena u Vanessa nitkellmu ħafna bejnietna li l-ewwel aħna. Jaf tinstama skandaluża il-ħaġa ta' li forsi l-ewwel aħna u mhux it-tfal. Imma u minux kont laqa u semmija wkoll l-isqofta u dex semma xi ħaġa aw eżempju jew metafora li isu tfal in a way jieħdu mill-overflow. Tajjeb, minn dak li hemm isu żejjed mill-banquet in a way, tajjeb, ovvjament tinstema kera u skandaluża again, però jekk mhux hekk xi darba li kellha jispiċċa. Xi darba jiena m'għandix iktar xnati, Vanessa m'għandix iktar xtati, tajjeb allura tfal mu qed jirċievu xejn. Tajjeb, eżatt. Isma' fuq l-ajruplan. Ekku. Il-maskla. Process. L-ewwel inti tilbisa u mbagħad titilbisa l-tfal, jiġifieri l-istess ħaġa. Ekku. U fi żwieġ naħseb hija importanti immens li inti ma tinsiex illi l-ewwel ħabbejt hija l-mara. U mbagħad frotta dik l-imħabba ġew it-tfal. Tajjeb, għarra mbagħad tagħti milli jibqalek l-tfal. U believe me kun hemm jibqa' ħafna xtati l-tfal. Naraħna tfal iktar mill-tfal, id-dar is a very happy place. Ġifirina, it is my favorite place to be, id-dar, bla dubju ta' xej. Ġifiri jekk tajli jisma' wara x-xogħol x'inhi l-għaġla li għandek li nkun id-dar, mhux wara x-xogħol, waqt ix-xogħol, u waqt kollox, ġifiri anke holiday, ġieni mor holiday, lek kultant ngħid jiġri nkunu d-dar hekk għal nkunu isu aħna fl-ambjent tagħna, flimkien, għax huwa ambjent vera sabiħ. Ora ġieli probabbilment għaw min jaddim qoddim id-dar u jisma' xi naqrajjat kultant, definitely tiġri tajjeb ġifieri għal tfal żgħar għandna. Ejja nagħmlu aside. Gianluca mhux qed jgħid li kuljum huwa perfett. Imma anke fl-imperfezzjoni hemm
Mux hekk, ekku, ġviri I crave for every moment, anka l-momenti li forsi naf it-tfal imqarbin iktar mis-soltu, najtu xinaqra maħħom u hekk tajjeb, ġviri hemm kaos id-dar, pero najda buċċi minn it's a beautiful place, tajjeb, again, m'għandniex lussu ta' barra minn hawn, tajjeb imma għandna dar. Sabiħa għalina tajjeb u iktar mill-amara u l-ġmiel tad-dar u għal-ġmiel ta' relazzjonijiet li fija. U nispera, again, nisanajt nispera m'għandix dal-kristalli u għek li nara l-futur, imma dak il-ħin li qed ninvestu issa fil-futur jiswa xi ħaġa wkoll. ċerta. Issa naraw. Right now, the New Year's sale offer from Valletta Glass for January 20% off on everything. Order now. Visit vallettaglass.com and check our items and more offers today. Vanessa kienet dejjem on board li kollha 4 titfal. Iva ta' Vanessa ovvjament issa jilla tiġi d-dar tagħna tal-bezzina biex ngħidlek fuq 11-il sena. She caught the bug. Ekku, ġviri kienet tara l-atmosfera li hemm id-dar, again tmurant ommi u missieri, mux ħana jilek, huwa kaos sabiħ, ġviri nies diħlin, ħirġin, pushchairs, il-ġurnata qabel kien isi youth club. Parkjati barra. Eżatt, qabel kien isi youth club, issa isu child care sar, Anton, meta ġifiri pushchairs barra, tipo nies Wheelers, bicycles. Again, it's a beautiful chaos in a way, tajjeb, u nerġa' ngħidlek rari ħafna tisma' xi konflitti jew arġieli ma naqblux fuq xi affarijiet, ovvjament għal ħares le, imma Vanessa and Tommy dejjem iżuq this is a beautiful environment, this is what I want for my home. Ġifieri fl-ebda ħin ma ġiel tal-van biex konna erba' titfal assolutament. She was always on board. U anzi hija xi ħaġa li hi wkoll dejjem xtaqet anke kieku naħseb, però nerġa' ngħid meta ġejt biex niżdewġ il-Vanessa, I was very happy being married to Vanessa u ħedna bla tfal ukoll. Ġifieri dik xi ħaġa li għal min forsi qed jaħsibha żwieġ u hekk hija importanti li inti ma tiżewġx il-mara with the hope li meta ikollok itfal the relationship will improve. Għax it won't. No. It will get harder. Ekku, li żwieġ nidħlu għalih lesti. Tiġa sodi u tiġa lesti. Ekku. Jien di għatma, jiena wieħed mill-iktar, pala dejjem ikollok dak il-guilt ta' xin tagħmel, m'intix qed tagħmel ma' tfal tiegħek, x'tista' tagħmel iktar, u jiena din hija xi ħaġa li vera hekk inħoss qalbi tinafas ħafna għax jiena t-tifel tiegħi jixtieq ikun qegħdin naraw xi ħaġa bħal The Walter Boys jew xi wieħed hekk u jagħmilli mamma jagħmilli kemm hu sabiħ, I wish I had a big family. U hekk li jaqbadni hawnhekk għax mhix xi ħaġa li nistantih. Jiġifieri hekk kif tkun qed titkellem u tajt fuq il-familja hekk nibda nimmaġina ngħid miskin kieku t-tifel tiegħek kellu xi 5 aħwa. Again, kull sitwazzjoni hija differenti. Is-sitwazzjoni tiegħi hekk stajt jiena ma stajtx iktar. Is-sitwazzjoni tiegħek sabiħa. You do your best in the situation you are in, ġifieri mhux possibbli li kulħadd ikollu 4 titfalina li kikun jista' tużana u nofs nġib. Imma, again, is-sitwazzjoni tiegħi hija differenti u le probabli l-istess tajt. Ġifieri is-sitwazzjoni ta' kulħadd hija differenti, imbagħad f'dik is-sitwazzjoni li għandek you do your best. Jiena forsi ma nafx l-istess kif it-tifel tiegħek kultant jgħid nixtieq familja ikbar, forsi qed jiġi żmien fejn it-tfal jgħidu li isma' konna tnej konna nkunu alla ħares, imma ma nafx. Imma with the situation you're in, you do your best to give all the love you can. Nippruvaw. Ħa nitkellmu naqra issa fuq il-professjoni tiegħek. Tajjeb, mela inti kont sejra l-engineer u missierek għallek ism inti taf li ħadd tkun qed taħdem mal-magni u inti tħobb taħdem man-nies. Ekku. Tajjeb.
U fil-fatt għandek anki uħtok, ux tabiba. Uħti żgħira tabiba wkoll. Francesca. 2 marru fil-passi tal-papa. Eżatt, żewġ boys inġiniera. Jidir li kien hemm xi ħadd li mar fil-passi tal-mama jew le? Il-mami essaċ illum hija teacher assistant head u Dorothy ukoll hija teacher. Eżatt, kif kellna. Eżatt, mela. U 2 l-oħra mbagħad periti, il-girls l-oħrajn li jibqa' basically. Però inti għatli li kont tabib. Però mort Biddilt naqra mhux ħażin matul is-snin. Eżatt, għax l-ewwel l-imħabba vera il-passjoni insomma. Eżatt. Jiena basically bħala tabib bdejt pediatrics, fil-pediatrics u mbagħad biddilt għal-GP għal ix-xogħol fil-komunità l-bot mill-isptar jiġobni ħafna iktar anyway. Però waqt li kont nistudja GP waħda mir rotations kienet ġewwa detox, ġewwa fej basically morru għall-għajnuna min ibati b'xi addictions, tajjeb, most of the time ikunu addictions għal sustanzi. U hemmhekk sibt isu nista' ngħid l-iktar nies li qatt rajthom bħala vulnerabbli u għandhom bżonn l-għajnuna, tajjeb, u in a way ishom anka ma tkun l-isptar, tajjeb, ġifi kultant tkun l-emerġenza, tkun f'xi nofs shift ta' jien mejjed f'nofs ta' lejlek, jiġi xi ħadd li in-ewwel il-ħsara ġaba bidejh ngħidu, tajjeb, u tara ħżejjed. Isu ma jkollokx abtit taħdem miegħu. Imma hekk f'dal-post rajt li dan nies li s-soltu it-tobba jew health professionals in general ma jkollhomx abtit jaħdmu magħhom, qegħdin kollha miġburin f'post wieħed. U rajtu bħala l-post fejn mux nista' nagħmel ħafna ġid biss, fej I also feel good in a way, ġifieri li jgħidini ħafna sodisfazzjon potenzjalment. U allura ħayyart li nispeċjalizza f'dik l-erja u llum ġurnata huwa x-xogħol prinċipali tiegħi, ġifieri jiena llum speċjalizzajt f'addictions u naħdem ma' dawn in-nies prattikament li qed ibatu f'xi forma ta' addiction. Ngħid qed ibatu għaliex ħafna nies jaraw isu forma ta' ksuħat jew we're very fast to judge ġeneralment, tajjeb, imma fija ħafna dbatija, l-addiction ħafna dbatija u inħobb ngħidha li no addict ever chose to become an addict, tajjeb, ġifieri jista' jkun illi forsi kienet għażla l-ewwel darba li wieħed uża, tajjeb però mbagħad ċirkustanzi tal-ħajja jwasslu għal iktar u iktar deċiżjonijiet ħżiena, jew kellha deċiżjonijiet kultant anke sfurzati illi jwassluhom f'post mudlam ħafna. U aħna l-rwol tagħna bħala tobba, nurses, pharmacists, social workers li naħdmu ma' dawn in-nies tajjeb fih dan set A u anke lil mis-set A l-Caritas u Oasi u oħrajn, huwa li nippruvaw nerġgħu nagħtu ftit dawl fil-ħajja ta' dawn in-nies prattikament. Kemm il-lat mediku li huwa l-iktar lat li noħsib jiena, ovvjament flimkien ma' sħabi tobba, però mhux biss anke l-lat soċjali tajjeb min-naħa ta' ġifieri housing, naħa ta' familja, bil-family therapy u x'naf jien. So kemm jista' jkun naħdmu b'mod holistiku ma' dawn in-nies biex nerġgħu ngħinuhom jibnu naqxej ħajjithom prattikament. Għax vera meta taħsibha hekk dak li jkun jgħid kollha ksuħat u għajma, daw mux huma ġaba b'muxu, ġaba bideħ, min jaf kemm tismaħħom daw l-affarijiet. Ħafna. Però jekk nifqu naħsbu ftit, jiena nemmen li kull min illum il-ġurnata huwa addict għax anki meta ħada l-ewwel darba u forsi tajt forsi orrajk suħat, imma ġeneralment min jispiċċa joħodha ħafna. Xi ħaġa jkun hemm nieqsa. Mhux hekk. Xi ħaġa ġo fik, ġo qalbek, ġo ħajtek, ikun hemm nieqsa li inti tipprova timliha. Forsi dak jimliha billi jixrob, liħor billi jiekol, liħor billi jmur mal-prostituti, jew l-oħra. Tant liħor joqgħod id-dar waħdu. We fill the void with so many things. Li xi kultant jaħasra mbagħad timla l-void b'daw is-sustanzi li fihom infushom mbagħad ikunu addictive u inti għad li vera xi ħaġa li bqajt niftakar, għad li mel, għad li l-oppost ta' addiction
Huwa connection. Huwa connection. Xaġa li smajt l-ewwel darba minn ċerta Johan Hari naħseb. And it's so true. Tajjeb, ġifieri għandna xi ħaġa li naħdmu ħafna fiha fil-programm tajjeb ta' riabilitazzjoni hija proprja dik il-connection tajjeb. Connection ma' nies oħrajn li mixjin l-istess triq tiegħek, konnessjoni mal-professjonisti wkoll u anke konnessjoni lura mal-ambjent tiegħek, ġifieri il-programm anke parti kbira minnu hija family therapy pereżempju li inti terġa' tingħaqad ma' min tħobb, terġa' tingħaqad jew ma' min xi darba kont tħobb jew kien iħobbok u forsi nerġgħu nibnu dawk il-connections. So once il-persuna terġa' tibni dawk il-connections u mbagħad ħafna drabi il-bżonn tas-sustanzi jonqos waħdu. Tajjeb, ovvjament il-mixja diffiċli immens u jekk tajli x'inhu s-success rate tagħkom hija pjuttost baxxa biex ngħidlek tajjeb. Għax jerġgħu jaw. Mhux hekk. Imma aħna kull wieħed illi jirnexxi tajjeb tagħmel festa kbira u ġifieri kull wieħed li jirnexxi jerġa' jtakwistajt ħajja mhux tiegħu biss, imma tabqa' madwaru. Ġifieri li tmur minn dlam kbir kif qed ngħid għal fil-fatt inti għatli mela, all-right, inti tabib u hekk, imma għatli jiena waħda mill-affarijiet li l-iktar intihom lil dawn in-nies huwa l-ħin tiegħi. Ekku, ġifieri. Hija tema regolari fil-ħajja ta' Gianluca. Meta naħseb. Forsi tikteb kanzunetta? Meta naħseb fl-iktar każijiet sbieħ li kelli anyway forsi nies li hekk għadhom tant tajjeb sal-lum. Mhumiex dawk li tajthom ħafna mediċini, tajjeb imma huma dawk li poġġejna mal-mejda nieħdu kaffè fl-uffiċċju tipo u niddiskutu ftit u xi ħaġa li xi ħadd darba qalli huwa hekk ħassejt li rġgħet tajtni d-dinjità tajjeb u Nif kif ħassejtek dak il-ħin. Naħseb diffiċli biex nibki, imma niftakar meta qlajt din il-kard kont bkejt bikja tajba hekk. Għax ġieli tħossok illi taħli l-ħin ta' imma ġieli tħossok tajt meta tara li isu tajt ħafna ħin u xorta forsi ma rnexxilekx jew nkella għamilt pażżaj ħafna isu tajt imma am I doing something wrong jew nkella nista' nkun qed nagħmel xi ħaġa aħjar. Allura mbagħad meta jkollok xi ħadd hekk illi jurik propja x'inti tagħmel permezz ta' biċċa card basically. Kien batlek kard. Kien tani kard minnu. U kien qatt jikteb. Issa l-lot. Isu mbattajt il-last, what I'm doing is actually worth it. U mhux da biss ta' ġifieri anka xinta jiena fil-biraħ pereżempju tabiba kollega batet ritratt ta' żewġ pazjenti tipo jigradwaw mill-università, ex-pazjenti ovvjament, u tajt il-lastra, u actually qed nagħmlu differenza u ditejn ħafna, speċjalment illum fejn let's make no mistake about it, l-użu ta' sustanzi żied ħafna. Cocaine kollox jiġri manka sustanzi sintetiċi bħal metamfetamines tajjeb u synthetics oħrajn ġibi biex nafjen żiedu ħafna. So nofs l-affarijiet li qed tajt. Ringrazzja żiedu ħafna imma lajnuna qiegħda hemm. U leta jibdew minn żgħar, jiġifieri. Żgħar x'qed nitkellmu. Jien nagħmel adolescent clinic jiġifieri ġieli nara. Inti ftaħt il-youth clinic. Mux f'sens kienem section il-youth in focus tipo li jihdu sib l-adolescenti ma jisu issa l-ġurnata we are also giving the medical side ourselves u koll u ħajn josib dak il-klinik kem? Jibdew minn 12, 13 tajjeb ġifiri imma again, ma rridx nagħti l-impressjoni li hemm ħafna 13-year-olds li qegħdin jieħdu sustanzi. Hemm mhux le, imma l-ikbar problema tal-adolescenti iktar mis-sustanzi għal-gaming mbagħad tajjeb speċjalment il-boys. Gaming. Naraw problema kbira ħafna. Jingħalqu u jsiru addicts. Kważi għar mis-sustanzi kultant tajjeb ġifieri naħseb
l-iktar każijiet li tuni kedet fil-fatt huma propja l-adolescenti kif qed ngħidlek speċjalment boys tajjeb li jkunu jaqtaw sigħat twal ħafna fuq ċerta logħob, speċjalment dawk li ngħidulhom MMOG, Massively Multiplayer Online Games, illi Ġifieri jkunu bil-headphones jitkellmu mad-dinja kollha tipo ġifieri ma jilagħbu ma' tfal mill-Indja, mill-Iżvezja, mill-Amerika, mill-Kanada. Allura letteralment m'hemmx ħin għaliex tipo round the clock. Fil-ħodu kmieni għada fil-ħodu kmieni jitilfu l-iskola, jitilfu l-interess fil-familja, jitilfu l-interess fil-ħbieb. Kif tasal hemm ħastaqsini, ma nafx. Anka jien hemm mistoqsija li nsaqsi ħafna, to be honest. Kif tasal sa dak il-punt? Għax biex ta' 12 sena, 13 sena, 14 sena ma tmur skola. Ma nitlux fija. Ekku, huwa suġġett kumpless ħafna illi again. Jina bellaħtni għax din għatli mel għatli daw lanqas il-bathroom ma jmorru. Iva, nessib minna Inħallija fl-immaġinazzjoni ta' minnet jismana, ġifiri daqseg gravi. Najlek id-dritt ġifirina inseba iktar faċli, ankax għandi iktar support mill-medicina u mill-evidenza naħdem ma' xaħat li huwa dik ta' heroin jew cocaine. Għax tista' tagħti xi ħaġa oħra minn flok. Mentri ma xaħat ibaqti b'gaming, number one hija kundizzjoni ġdida fid-dinja tal-mediċina. Ġifieri evidenza madwara kollha għadha ġdida ħafna. U meta niġu biex nagħtu trattament u hekk kollha isu ħanuża kelma experimental phase ta' isu trial and error. U tu qed tiddilja ma' adolescenti, ġifieri li jaħseb mod differenti ta' adult, relazzjoni mal-ġenituri li ħafna drabi tkun strained ħafna. Allura situazzjoni hija komplessa ħafna. Again, jiena niddejjaq ngħid tipo li huwa tort ta' xi ħadd partikolari u ta' għax ma nafux is-sitwazzjoni. Ma rridx li naħdik l-impressjoni, għax it's very unfair. Nara parents li huma msiken qed ibatu huma, they're struggling, enormi. Għandhom bżonn lajnuna huma wkoll. Jiġifieri ma tistax, it's very unfair, ġieli tara kummenti da kif il-ġenituri, fimt? Which is very unfair, in my opinion. All right, forsi wieħed looking back jista' jgħid għamel xi ħaġa differenti, però it's very unfair li tagħti l-ħtija kompletament il-ġenituri. Hemm ħafna influenza tal-ħbieb, hemm ħafna influenza tal-ambjent anke tal-iskola, so bħalma ma nagħtux it-tort dawn is-sustanzi fuq il-ġenituri ħafna drabi l-istess hawnhekk. Hija mix ta' affarijiet li jiġu flimkien biex eventually l-addiction tiżviluppaw. Imma forsi il-messaġġ li nistgħu nagħtu hawnhekk huwa li become aware of these things. Jiġifieri jekk tara li tfal jew li t-tifel jew t-tifla qed qiegħda tingħalaq ma toħroġ ma' sħaba jew ma' sħabu għax jippreferi joqgħod. Proset ma' xaqlik ġvidak huwa mill-warning signs. Milli hekk qgħod attent għax ħanajdlek fi żmien il-COVID. Kienet challenge ħafna kbar mhux hekk. Jiena t-tifel mhux ħanissi ngħid, kien jagħmel sigħat twal fuq il-headphones jitkellem. Imma jien kont ngħid mhux qed jara lil sħabu ngħid. Fimt issa dak kien żmien partikolari, imma jiena hekk ngħid meta ma joħroġ it-tifel nibda saqsih, nibda ngħidlu l-ħbieb ħirġin, imma għax mhux ħirġin il-ħbieb jew għax m'intix ħireċ inti. Jiġifieri importanti. U hemmhekk huwa importanti li qed tgħid inti l-ewwel li għax għandek relazzjoni tajba mat-tifel edha f'pożizzjoni li staqsih ċertu affarijiet. Għaliex b'nejt ċertu bond, ċerta tista' tasal f'punt miegħu fej, isma' x'inhu jiġri. Ġara xi ħaġa ġiliet mhux qed iħalluk barra forsi mill-konverzazzjoni. U naħseb presence nerġgħu naqgħu għal dak li konna din ngħidu kemm jista' jkun naf li kulħadd għandu ċirkustanzi tiegħu, forsi jgħidu faċli tajt tispiċċa jiena rrid naħdem sa 8, iva. Jista' jkun ukoll. Però u anka minn għandu tfal żgħar għax it's never too early to start being careful. Jiena hija xi ħaġa li nissuġġerixxi ħafna li kemm jista' jkun l-uż tat-teknoloġija we do postpone it kemm jista' jkun, ġifieri x'na television u dat it's okay li jaraw ta' tfal ġifieri. Imma offer alternatives that are nicer than being on an iPad jew ġifieri aħna tfal tagħna rajt għadhom żgħar, ġifieri kbira talaq 7. Imma iPad jew fuq il-mobile tissa
Qatt ma labu, qatt ma saqsewna għalihom. Għax ma jafux. Għax għandhom xi ħaġa żbaħ anyway. Tajtom l-alternattiv. Eżatt, ġifieri anke meta ġieli ma nafx inkun waħed id-dar, pereżempju Vanessa tkun waħed għad-dar u tixtieq issajjar, pereżempju tgħidilhom ejja ħanaraw xi ħaġa, wara kwarta jiġu let's play. Għax għandhom il-xulxin. Ara, jiena, tijak għandhom il-xulxin, tijaj ma kellu l-ħat tajjeb, imma jiena naf li, per eżempju, beta kont mur restorant, għana konna mur restorant bil-backpack ta' tifel, Armat. jispicċa jitfaħu fuq il-mejda, jiġu tfal minn imwejjek oħra, bat meta nispiċċaw infittxu ma mmurx inħallu xi toj wara jaxu. Eżatt. Imma emmot, għax illum il-ġurnata, forsi tmur restorant titfa' iPad qudiemhom jew mobile u tħallihom bikwiet. Emma affarijiet oħra li forsi nistgħu nagħmlu. Issa mind you, ovvjament ħanajtek għaw min forsi ħajgerger illi aħna restorant storbi mbagħad. Ġifieri nifhimha wkoll. Imma mbagħad tażel forsi fejn tmur. So, eżatt, wieħed joqgħod attent forsi fejn imur u data jeb għaliex aħna mbagħad iktar għalina restorant. Żgur li ma tiċajfet. Imma aħna lina dejjem esperjenza sabiħa, imma ovvjament titażel fejn tmur mhux ħammur. Ismani ħana nagħmel disclaimer, kien hemm restaurants fejn mortu ħadd l-iPad ta' ġifieri. Imma kemm jista' jkun dejjem issib dak il-bilanċ. Mela, wasanna fit-tmiem. Diġà? Anzi, biżna jkolli ngħid, naħseb, biżna jkolli ngħid. Ovvjament, għazbis kellimna fuq il-karriera tiegħek bħala mużiċist u l-familja kollha mużiċisti u kif bellaħtu lil kulħadd meta tħaltu għal-Malta Song for You kontu kollha kontu vera ħelwin, istimillu xerbaħt mużika, rajnik ukoll fuq The Voice Kids u ġaġġ fuq X Factor. Ekku. Għandna xi ħaġa ppjanat? Jiena onestament m'iniex persuna li nippjana ħafna fit-tul. Hemm xi ħaġa li qed nippjana, hija xi ħaġa in a way huwa proġett li ħafna naħdem fuqu. U dejjem mhux tħajt, imma basically nixtieq nagħmel album li huwa isu iktar Christian in a way. Tajjeb isu huwa iktar. Inti tisti u toqgħod tajt. Jien niddejqnu l-materjal li nkun ktibt jien stess. Le, imma tiddejaq toqgħod tajt li inti spiritwali ħafna. Le, da isu mhux again, mux nistħiju da, imma ħafna mis-songs li huma spirituali jiġu in a personal moment of prayer. So ikun hemm challenges in a way li s-song titratta fuq xi ħaġa li għaddejt minna jiena stess. So insiba diffiċli. Vulnerabbli. It makes me feel vulnerable. Tikxef l-emozzjoni. Però fl-istess ħin naħseb illi jekk actually I get down to doing this. Bdejt tikdbu ġifi. Iva, hemm songs li ma kważi lesti, ġas mhux rekordjati tipo. U hemm taħlit ta' Malti Ingliż ukoll. So naħseb li huma songs li anyway jistgħu jgħinu nies li mixin fl-istess mixja ta' fidi tiegħi in a way, jew anke le forsi, li għaddew minn momenti simili. U juhdu ispirazzjoni mill-klim tiegħek. Però dejjem sibta diffiċli dil-ħaġa propju għalhekk għax isu nibdajt imma jiena it-talba tiegħi jew il-bikja tiegħi ħan nesprija ma' kulħadd għandi għalfejn għamilha di, imma naħseb isu wasal iż-żmien fej kind of this should be my next project. So bdejn naħdem fuq ma' Vanessa, isu Vanessa wkoll iġġaħġaħ xi ħaġa xsew fil-mużika. Hopefully m'għandu mhux ħafna ma' Leddu mhux ħafna ta'. Sanaraw. Għax jiena nkun vera looking forward. Ara jiena nħoss li vera aħna ngħixu f'dinja fejn qisu kulħadd irrit jipproteġi lilu nnifsu tajjeb għax hemm ħafna min jikkommenta tipproteġi lil imma xi kultant inħoss li meta tajt din hija l-vulnerabilità tiegħi. Ekku. Din hija min jien aċċettani kif trid. Hemm ċertu strength li n-nies
iktar japprezzawk u iktar iħobbuk għax iktar issir trasparenti. U m'intix qed tipprova turi lid-dinja li inti fil-ħajja tiegħek kollox perfett. So, inħeġġek. Le, working on it. Biex tlestih dak l-album. Bdejna naħdmu fuq, hopefully m'għandhom mhux ħafna. Minnhom li għandhom iktar minn 15 years daw is-song ġifieri. Ħafna qabel tumor. Ilek taħsibha. Għami bħala meta jkollok moħħ ta' mużiċist, in a way, kif taqbad ta' jom moħħ ta' kantant. It's always on the go. Inti kultant qed titlob u tajt il-lastra, like the sprayer is a song in a way, u kind of tagħmel xi melody tirrekordja bħala fuq il-mobile u hekk u tajt xi darba naħdem fuqha. U actually daw li qed naqla issa. Kollok dawk li ngħidulhom the seeds. Eżatt. You plant the seeds. Eżatt. Ixi ngħidlek, għadda l-ħin. Grazzi ħafna, ħad gost nitkellem miegħek. Anki ħadd ħafna pjaċir. You know, I look forward to the album. Grazie ħafna. Qabel ma titla' għandi xi naqra gifts. Tajjeb. Thank you. Mela, hawnhekk għandi fwieħa jisimha Jaguar grazzi lil Taxbix Perfumery. Għandi wkoll xi ħaġa għalik u għal Vanessa għad-dar u kemm jista' jkun nippruvaw ma jwaqqgħux it-tfal. Tajjeb, grazzi. Out of reach of children. L-aħjar. Grazzi lil Valletta Glass. U ngħid grazzi lil Valletta Glass ukoll għal ġojellerija tiegħi ukoll. Tajjeb. And last but not least. Issa di ħajkolli ngħid ħajkollok il-ġlit ma' Vanessa, għax ma nafx minn ħajmu. U l-għarik muri. Kif kont naf. Għandek trattament grazzi lil Majoka Spas. Kont naf li ħanċedu uħda. Ikun ħaqqa iktar. Ikun ħaqqa. Jina sepp li t-nejħaqkom imma kemmu sabiħ li. Jo, morru fl-imkien istanaraw. Eżatt. Ikollhom il-couples dawk. Mela. Some quality time. Eżatt. Xinajdlek, thank you ħafna. Grazzi ħafna lilek. Grazzi ħafna tal-li sibt il-ħin ukoll. Tajjeb, issa ġiġri tmur tiġbor 4 titfal. Ekku. Mela ħjar nispiċċaw. U mela qabel ma nispiċċaw nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Herba Ellison għal xar il-Gebivella għal make-up il-Morgan għal ħwejjeġ Valletta Glass għal ġojellerija u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Renault Malta, Welby's Supermarket, Burger King, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta.